Lup Imweġġa, film oriġinali Malti. Film bi kwalità ta' stampa għolja u b'mużika oriġinali. Tkellimna mal-moħ wara dan il-film Charles Meli. Il-film huwa thriller drammatiku u romantiku fl-istess ħin u mżewwaq b'xeni kommoventi li għal dak li jħobbu ixortu xi dama l-ewlu li hemm se jinżillhom għasa żgur. Dan il-film li fih madwar 3 sigħat huwa mimli xeni ta' azzjoni u emozzjon li Meli assigurana li minn xena l-oħra se jżomm lil kulħadd fuq ix-xwiek. Li għandu l-film huwa tip ta' film li se jżommok hemmhekk sal-aħħar sekonda, ġifieri litteralment meta ngħid sal-aħħar sekonda, ġifieri meta tmorru tarawh tkunu taf il-fejn ngħidu hekk. Dan huwa l-ewwel film li qed jipproduċi Meli u l-produzzjoni ta' dan il-film kienet xewqa kbira tiegħu għaliex iċ-ċinema huwa l-qalbu ħafna. Flimkien mal-atturi u t-tim tiegħu dan il-film inġibed u ġie editjat f'sena u 4 xhur. Wara l-intwera fiswali taċ-ċinema ewlenin, fil-bidu ta' Mejju se jkun qed jintwera fiċ-ċinema fil-Fgura għal prezz ta' €3 biss fejn it-tfal li jkunu akkumpanjati mal-ġenituri se jingħataw popcorn b'xejn. Min għadu ma raħx, mpraraħ, titilfuħx. Wissa naf kemm dil qalbu weġġa'